Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba. Temp fuq il-gżejjer Maltin illum kien ftit imsaħħab lis-saħħab minn ħin għall-ieħor. L-ogħla temperatura kienet 17-il grad Celsius, xita fl-aħħar 24 siegħa xejn, xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 299 mm.7. Nagħtu ħarsa li kif mistenni jkun għada t-temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp isseni jkun imsaħħab u bħal bitta x-xita li jkunu qawwija matul il-lejl u forsi anke birrat. Reħm il-vant forza 7 li jdur lejn il-grip il-vant forza 5. L-ogħla temperatura 15-il grad Celsius. L-inqas temperatura mistennija tkun 13-il grad Celsius. Temperatura tal-baħar 15-il grad Celsius. Indiċi UV 4. It-tnejn, it-temp mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. It-tlieta mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. L-erba, it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. U l-ħamis mistenni jkun ftit imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġibrilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Skopri l-fojjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba'.